għall-programm nipprevedu l-programmi tal-ġimgħa d-dieħla. Matul dan il-programm, il-Kamra Sportiva se tkun qiegħda tintroduċikom mal-programmi kollha li se nkunu qed noffru minn ġimgħa għal ġimgħa. U llum se nkunu qed intukom il-programmi li l-Kamra Sportiva se jkollha bejn l-4 u l-10 ta' Awwissu li ġej. Għada l-ġimgħa fit-8:30 Mark Cambry se jkun qed itina video fejn fih se jkun qed isellem lil Gianluigi Buffon, ex-goaler ta' Juventus u Parma u tat-tim nazzjonali Taljan illi ħabbar li ser jirtira fit-tmiem l-istaġun li ġej. Din ix-xandira se tkun xandira irrekordjata. Nhar it-tnejn fit-8 mbagħad jiddebutta fuq in-netwerk tal-Kamra Sportiva il-YouTuber ta' Arsenal Kirk Cambry li se jkun qed jagħti r-reazzjoni tiegħu fuq il-logħba bejn Manchester City u Arsenal, il-logħba tal-Community Shield li se tkun intlagħbet fil-ġurnata ta' qabel. Din ix-xandira se tkun waħda irrekordjata. It-tlieta mbagħad fit-8:30 Wayne Micallef u Andrew Zarb ser ikunu qegħdin jingħaqdu magħkom x'taħdira diretta biex jagħtu rendi kont ta' dak kollu li ġara fl-ewwel parti tal-kampjonat dinji tal-Formula Wieħed illi bħalissa qed jiġi ddominat minn Max Verstappen u minn Red Bull. L-erba' għal-ħabta tad-9 l-editur Antonello Abela jirritorna f'xandira diretta fit-tmiem il-logħba ta' ħbiberija li Inter se jkunu qegħdin jilagħbu ġewwa l-Awstrija għand Red Bull Salzburg. Fejn fiha l-editur se jkun qed jgħaddi l-kummenti tiegħu rigward it-tielet logħba ta' ħbiberija illi t-tim ta' Simone Inzaghi se jkun qiegħed jilgħab matul dan is-sajf b'preparazzjoni għall-kampjonat Serie A 23-24. Fl-aħħar mhux l-inqas, nhar il-ħamis 10 ta' Awwissu fid-9 jibda programm botta u risposta għal dan l-istaġun fejn l-editur Antonello Abela, il-mistieden residenti Roberto De Brincat u l-mistednin l-oħra li ser ikollna matul dan il-programm ser ikunu qed jagħmlu analiżi fuq il-Premier League Ingliż illi ser jibda appuntu il-ġimgħa 11 ta' Awwissu. Infakrukom illi dawn il-programmi fit-tmiem il-xandira tagħna ikunu kollha disponibbli għalikom fuq il-YouTube channel tagħna tal-Kamra Sportiva. Irreġġixkom biex tidħlu tagħmlu subscribe ħalli hekk ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi nkunu qegħdin noħorġu minn ħin għal ieħor fuq in-netwerk tagħna tal-Kamra Sportiva.